change. Your love is strong, yes, it remains. Yesterday, today, the same. You're everlasting. Jgħidu li jingerger ħafna u li nieħu għalija mix-xejn. Imma jien il-preferenzi ma nistax għalihom. Daħlet fl-aħħar sija tal-fira, kemm bdiet żewġ min-nies u jien innija u ġurnata naffaċċja n-nies fis-sħana u fl-irwieħ kollha jġibu magħhom u tħallset daqsi. Għada nkellem lill-Union. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Is-saltna tas-smewwiet tixbaħ lil wieħed sit li ħareġ filgħodu kmieni ħafna biex isib nies tax-xogħol u jħaddimhom fl-għalqa tiegħu ta' dwieli. Ftiem ma' xi ħaddiema b'dinar kuljum u bagħthom l-għalqa. Ħareġ ukoll madwar it-tielet siegħa. Ra oħrajn qegħdin fil-pjazza bla xogħol u qalilhom morru intom ukoll l-għalqa u nagħtikom li jkun ħaqkom u marru. Raġa' ħareġ għal xi sitt siegħa u mbagħad għal xi 9 siegħa u għamel l-istess. Għal ħabta ta' 11 siegħa reġa' ħareġ u sab oħrajn qiegħda u qalilhom għaliex qegħdin hawn il-jum kollu ma tagħmlu xejn. Qalulu għax ħadd ma qabbadna. Qalilhom morru intom ukoll l-għalqa. Għal filgħaxija mbagħad sit l-għalqa lill-prokuratur tiegħu sejħa lil ħaddiema u ħallasom. Ibda minn dawk li ġew l-aħħar u spiċċa b'dawk tal-ewwel. Ġew dawk li daħlu għax-xogħol fi 11 siegħa u ħadu dinar kull wieħed. Ġew tal-ewwel u stennew li kienu se jirċievu iktar. Iżda huma wkoll ħadu dinar kull wieħed. Huma u jitħallsu qagħdu jgemgmu kontra s-sit u jgħidu dawn tal-aħħar siegħa waħda għamlu u int qisthom bħalna li tabbejna bil-pis tal-jum u sħana. Qabeż is-sit u qal lil wieħed minnhom: ħabib, minn xejn ma nqastek jien, mhux b'dinar ftemt miegħi, ħu li jmissek u itlaq. Lil dan tal-aħħar rid nagħtih daqskemm tajt lilek. Ma nistax nagħmel irrid bi ħwejġi jien jew it-tejra x'jien qalbi tajba. Hekk tal-aħħar jiġu l-ewwel u tal-ewwel jiġu l-aħħar. Dil-parabola tħawadni xi ftit għax kif kont jien l-istess kont nagħmel ingerger. Mhux vera imma mhux sew li ħadd ieħor jaħdem inqas minnek u jitħallas daqshekk. Bħax-xogħol tiegħi din, preferenzi. Jew forsi hemm xi ħaġa li għadni ma fimx. Il-parabola x'tifsir għandha? Naħseb l-ewwel biex nifhmu l-parabola, naħseb iridu nitlu fil-karattri tal-paraboli. Għax hekk inkella jekk pereżempju nidu il-parabola u noqogħdu nagħmlu paragun bejn sit il-għalqa jekk ġab xuħu tajjeb jew le, nitilfu l-messaġġ. Ma rridu npoġġu lilna nfusna hekk fl-istorja ta' il-parabola. Hekk speċjal bejn il-vers 8 u 15 hekk naraw dak li Ġesu jrid jgħidilna permezz ta' din il-parabola. Hekk l-ewwel Ġesu jorina kemm Alla hu ħanin. Alla huwa mħabba u Alla jrid li l-bnedmin kollha jsalvaw. U allura iġib magħna ruħu magħna ta' ħabib. L-wet minn dak l-irġiel li bdew igergru għax tom inqas flus. ċoħe tom daqskemm taw il-dak li ħadmu sija. Għallu ħabib, ma trattax bħal bniedem barrani jew jien qed nimpjegak u inti tittoqgħod għalli ngħidlek jien, imma trattax bħala ħabib. Hemmhekk naraw hekk li Ġesu u anke ma jitrattana lina bħala ħabib tiegħu. Hekk jura ħafna ħnina, jipprova jifhimna, juri kompassjoni magħna, però wkoll jispjegana, jorina. Dak għallu ħares, għallu jiena ma komux b'dinar f'temp, ġifieri prova jirraġuna miegħu u l-loġika tagħha hija differenti mill-loġika tagħna l-bedmin. Imma mhux ovvja qisu li dak li ilu jagħmel sagrifiċċji u jgħix ħajja tajba ħajjar li dak li xxala u gawda kemm felaħ u fl-aħħar deċida li jindem u jsalva ħajgerger xi ftit. Jekk aħna narfu li Alla huwa mħabba jrid is-salvazzjoni ta' kulħadd, naħseb għandna nifirħu li bniedem li kien fi triq ħażina Alla taħ il-grazzi li qabad it-triq tajba. Jiena li għandi ngħid li ħadd ieħor bidel ħajtu. Għandi nifraħ. Nirringrazzja l-Alla li jiena forsi sibt ruħi f'ambjent fej stajt nibqa' nikber fil-fidi u fl-imħabba tal-Alla u tal-proxmu. Dak il-proxmu li miskin forsi ċirkostanzi tal-ħajja ma tawx dil-grazza li taw lili, imma fl-aħħar mill-aħħar intaqa' ma' Ġesu u
u saret il-konverzjoni tiegħu, naħseb għandi nifraħ biha. U Ġesu għallu fil-fatt tal xtejra xina qalbi tajba. Ġesu jrid is-salvazzjoni ta' kulħadd tal-hekk sar bniedem u meta lina fuq is-salib mhux biex isalba l-ftit. Imma allura jissu kulħadd jista' jraġuna bl-istess mod. Ingawdi ma nagħtix każ u iva mbagħad insalva xorta. Ma naħseb din hija raġunament żbaljat għaliex jekk jiena nħobb l-Alla mista ngħix kif irrid. Imma ngħix ħajja tajba. Għax jiena l-imħabba tal-Alla ma nistax ngħix kif jaqbel lili, imma ngħix biex noġob l-Alla. U noġob l-Alla ma jfissirx li nagħmel l-rrid, ma nagħmel dak li hu tajjeb, dak li jagħmilni ġieħ, dak li jgħinni biex ikun iktar bniedem, u dak li jgħinni biex ikun iktar nisrani u allura bil-ħajja tiegħi inkun nista' anke nwassal il-Ġesu l-imħabba ta' Ġesu lill-oħrajn. Jista' jkun id-dinatura wisq medijin fuqna nfusna u x'jagħmel ħaddieħor. Moħħna f'xulxin u viva d-gergir. Forsi vera, kieku jirnexxini nkun kuntenta l-ħaddieħor li nexxielu akkwista xi ħaġa mingħajr ma ngħid jew nħossni ħażin, kieku nħossni aħjar. Skont il-parabola, Ġesu ta' rigali l kulħadd, ħajja ta' dejjem fil-ġenna miegħu. Imma l-ewwel trid tiftaħ ir-rigal, tkun taf x'inhu u tara jekk għoġbokx jew le. Mhux kulħadd jaċċettahom ir-rigali u mhux kull rigal jintoġob u xi kultant anke nħarru r-rigal mgeżwer fil-karta tiegħu stess. L-importanti li ma taħbiex għax jekk tħallih fejn jidher, l-lum jew għadha taf tiftu u min jaf forsi jogħġbok ħafna aktar milli ħsibt.